Jiena Matthew Bartolo, hija hawnhekk biex nitkellem fuq terapija bla kantunieri, esperjenza mill-għexieren ta' sessions, esperjenza mill-għexieren ta' nies u gruppi li ħdimt magħhom. Illum ħanitkellem naqa' fuq il-frażi ma jismanix, ma tismanix, ma tikkomunikax, ma jikkomunikax. Ħafna drabi il-partner qiegħed jikkomunika, qiegħda tikkomunika b'mod mhux verbali. Kultant qed ningerfxu li persuna mhux qed tifhimni, ma tafx tikkomunika, ma naqblux. Meta persuna qed tikkomunika miegħek qiegħda tiddiskuti miegħek, biex tkun qed tikkomunika tajjeb ma jfissirx taqbel miegħek. Jiġifieri l-partner tiegħek tista' tkun qed tifhmek, però ma taqbilx ma dak li qed tgħid inti. Ma taqbilx ma il-perspettiva tiegħek tal-ħajja. Allora komunikazzjoni sew xi fisser? Ifisser li nifmu il-partner tagħna kif jikkomunikaw. Hemm min komdu jpoġġi bil-qiegħda b'kikra kafè u jitkellem iħares għajn fajn dak li jkun, hemm min jippreferi jagħmilha fuq ċett. Hemm min jippreferi jagħmilha fil-karozza waqt li qed jara film. Huwa l-aħjar mod, mhuwiex l-aħjar mod, però li tisforza persuna tikkomunika bil-mod li tikkomunika inti, mhux ħajjasal għar-riżultat li tixtieq inti. Allura rridu nifhmu il-lingwa tal-partner tagħna x'inhi biex aħna nużaw dik il-lingwa jekk irridu niġu mifhuma mill-partner tagħna. Meta qegħdin ikellmuna, meta qegħdin ma jkellmuniex, in-non-verbal tagħhom, b'ġisimhom, bl-attitudni tagħhom, kultant anke bin-nifs tagħhom, x'qegħdin jgħidulna. U hemmhekk inkunu nistgħu nifhmu mhux biss il-kliem li ħireġ minn dak li jkun, imma anke dak li vera jixtieq jesprimi jew tixtieq tesprimi b'ġisimha u bil-nifsijiet u bil-ġisem tagħha u bil-wiċċ tagħha. Kultant waqt argument, kultant waqt diskussjoni taħraq, kollha kemm aħna għandna ħabta forsi ngħidu kelma żejda, forsi nużaw ton mhux xieraq, forsi neqilbu għajnejna nkunu sarkastiċi, għandu jkun hekk, m'għandux ikun hekk. Però tiġri għax kollha kemm aħna umani u kollha kemm aħna fallibbli. Kultant importanti ħafna npoġġu d-diskussjoni tissa, l-argument issa fil-kuntest tar-relazzjoni kollha. Mela jiena f'da s-sentej, f'da l-10 snin, f'da l-ftit xhur, kif jitrattani, kif titrattani? U dak li qegħdin jgħidu ikompli jsaħħaħ dak, jew bħalissa rrabjata u qiegħda tgħid ċertu kliem fil-vojt li m'għandix intihom peace. Mhux qed ngħid li wieħed għandu jitkellem kif ġiġi jew jitratta dak li jkun kif ġiġi. Xi ħaġa oħra li nagħlaq biha u ħanitkellmu fuq anke darb'oħra hija l-onestà. L-iktar regola sempliċi jiena nħobb nissuġġerixxi l-koppji hija għid dak li tħoss u dak li tħoss għajdu. Koppja meta qiegħda tkun onesta ma' xulxin, qiegħda tkun trasparenti ma' xulxin, qed toħloq ċertu sigurtà, safety li jħossu dak li jkun komdu. Meta ngħidu biss dak li l-persuna tixtieq tisma' jew naħbu affarijiet minn dak li qegħdin ngħidu, persuna li tafna ħadd tħoss li hemm xi ħaġa nieqsa u ħadd toħloq insigurtà fej il-koppja tispiċċa tgħid u taħseb magħha nnifisha imma hu għalhekk verek li tifisser hija għamlet hekk, x'qiegħdet tgħid biha dik. Meta fil-verità dak huwa ħela ta' enerġija u sigurtà, nuqqas ta' sigurtà li toħloq problemi fil-komunikazzjoni u fir-relazzjoni.